Raġel ta' 48 sena sofra ħruq estensiv ikkawżat minn materjal pirotekniku wara inċident fil-Kamra tan-Nar tal-Urt fil-Qrendi. Il-każ seħħ l-erba' għal-ħabta tad-9 ta' filgħaxija. Ir-raġel li joqgħod il-Qrendi stess ingħata l-ewwel għajnuna fil-post minn tim mediku u ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza l-aktar kura. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li sofra ġrieħi serji. Kollox jindika li dan l-inċident ma kkawżax ħsarat fl-istruttura tal-Kamra tan-Nar illi tinsab fil-periferija tal-Qrendi. Il-Maġistrat Antwana Ġus Bonnici ġie infurmat bil-każ u ħadd inkjesta fil-waqt li l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Intant il-Gażin tal-Banda ħabbar li attività soċjali li kellha ssir l-Sibt li ġej tħassret b'rispett lejn il-persuna involuta f'dan l-inċident li seħħ fil-Kamra tan-Nar Madonna tal-Urt fil-Qrendi. Dan fil-waqt li il-ġimgħa se ssir qudiesa quddiem il-Gażin sabiex ġenituri u tfal jingħaqdu flimkien fit-talb għal persuna li ndarbet. Bil-paġna ta' Facebook tal-istess soċjetà tesprimi t-tama li dan ir-raġel jerġa' jingħaqad magħhom dalwaqt. Il-festa tal-Qrendi hija programmata li ssir il-ġimgħa d-dieħla u fil-fatt aktar tard matul il-jum il-Gażin stess ħabbar illi l-festa se tkompli kif pjanat, deċiżjoni li ttieħdet biqbil mal-familja tar-raġel. Din is-sena is-soċjetà fil-Armonika Lurd qed tfakkar il-130 sena mit-twaqqif tagħha.